Il-qorti ċaħdet talba tal-Lavin Malta biex il-Maġistrat Rachel Montebello tirikuża ruħha mill-każ ta' libell li fetaħ l-eks kap nazzjonalista Adrian Delia kontra s-sit li rapporta li Delia kienet jibgħat messaġġi lil Jorgen Fenech waqt dibattitu parlamentari wara li sar magħruf li n-negozjant huwa s-sit ta' 17 Black. L-avukat użat mill-Lavin Malta huwa Andrew Borg Cardona, wieħed minn dawk li kien jikteb kontra Adrian Delia u biex dan jitneħħa minn kap tal-Partit Nazzjonalista. Borg Cardona talab biex il-Maġistrat Montebello tirikuża ruħha għaliex hi diġà kienet kelmet f'każ ieħor fuq il-kontenut tal-messaġġi fuq WhatsApp ta' Jorgen Fenech. Madankollu l-Maġistrat ċaħdet it-talba tar-rikuża u qalet li kliem li jingħad fi proċeduri separati m'għandhomx jgħoddu f'dan il-każ. Fis-seduta fil-qorti ħareġ ukoll li tal-Lavin Malta xtaqu xi tip ta' medjazzjoni wara l-allegazzjonijiet li saru. Għal dan l-argument, l-avukat ta' Delia stieden li s-sit li Times żvelat il-maġġoranza tal-isma tiegħu huma fidejn Chris Pereġin, l-istrateġista ta' Bernard Grech, għandu jgħaddi l-messaġġi li kiteb rapport dwarhom. Fil-jum li kellu jibda jinstema' l-libel, Delia kien fetħilha kontra Lavin Malta ta' Pereġin. Skont Delia tal-Lavin Malta ridu jibqgħu jitfgħu it-tajn kontra tiegħu. Fuq il-paġna tiegħu fuq Facebook kien kiteb li tal-Lavin Malta ma telgħux quddiem il-qorti. L-eks kap nazzjonalista kien spjega li jidher li tal-Lavin Malta kienu għadhom ma ġewx formalment notifikati bil-kawża, però kienu jafu li hemm il-kawża. Delia kien qal li dan ifisser li għalkemm jafu li ridu jitilgħu biex jiddefendu l-allegazzjonijiet tagħhom fil-konfront tiegħu qegħdin jilagħbu għal-ħin. Il-kawża tal-libel ta' Delia ħolqot iżjed skumdità fil-Partit Nazzjonalista minħabba l-fundatur tal-Lavin Malta, illum huwa Little Eminija tal-kap. Dan apparti li Pereġin kien wieħed mill-aktar li juża l-odda tiegħu biex Adrian Delia jitneħħa minn kap tal-Partit Nazzjonalista u minfloku jitpoġġa Bernard Grech. Delia qed jiċħad l-allegazzjonijiet li fuqhom infetaħ libel wara r-rapport tal-Lavin Malta.